B'mod sfortunat, il-flying display ta' The Malta International Air Show kellu jitwaqqaf b'mod premature. Dan primarjament minħabba l-kondizzjonijiet ta' temp li ħakmu l-gżejjer Maltin, b'mod partikolari l-kondizzjonijiet tar-riħ illi kkawżaw ukoll ċerta mewġ fil-baħar. Kien għalhekk illi tieħdet din id-deċiżjoni bris is-saħħa u s-sigurtà ta' dawk kollha illi qegħdin jieħdu sehem f'din l-air show li qed titella. Minkejja dan kienu eluf ta' Maltin u Għawċin li attendew kif ukoll anke għall-aesthetic display kif se nkunu qegħdin insegwu aktar f'dan is-servizz. Fil-fatt aktar kmieni il-ħadd filgħodu kienu bosta dawk li żaru l-Park tal-Avjazzjoni ta' Ħalsafi u ħdejn il-hangar tal-SR Techniques limiti ta' Ħal-Farruġ fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta fejn setgħu jaraw l-ajruplani li ġew għal dan l-avveniment mill-qrib. Din il-wirja kienet miftuħa wkoll għall-pubbliku il-bieraħ filgħodu. Dan qabel kif kellu jsir aktar kmieni wara nofsinhar, il-bieraħ ukoll ittellet dik li msejħa flying display li l-pubbliku seta' jsegwiha mix-xagħ tal-Qawra bis-Suite l-Akwarju Nazzjonali. Sfortunatament din il-wirja prinċipali il-ħadd kellha titħassar il-ħabta ta' 3:30 wara nofsinhar fl-istadji inizjali tagħha. Dan wara li l-Uffiċċju Meteoroloġiku immarka qawwa tar-riħ li tlaħħaq forza 6 mill-Majjistral. Din id-deċiżjoni kienet imħabbra permezz ta' kitba fuq il-paġna uffiċjali ta' Facebook ta' The Malta International Air Show li wkoll innutaw id-dispjaċir tagħhom li kellha tittieħed din id-deċiżjoni. L-edizzjoni ta' din is-sena kienet ukoll l-ewwel waħda li fiha dilettanti tal-avjazzjoni kellhom ukoll l-opportunità li jsegwu l-wasliet tal-ajruplani għal dan l-avveniment li l-koll waslu sa nhar il-ġimgħa.